L-informazzjoni dwar il-wasla tal-vara titolari ta' Marija Bambina fin-Naxxar hi pjuttost skarsa. Mill-arkivju tal-parroċċa, il-vara maħduma fi stil barokk kienet waslet minn Ruma imma la l-artist li skolpija mu magħruf u lanqas kemm ġiet tiswa. L-istess dokumenti madankollu juru li kien hemm ċelebrazzjonijiet li saru snin wara biex titfakkar il-wasla tal-vara fl-1726. Viktor Zammit li jaf sew l-istorja tal-vara ta' Marija Bambina tan-Naxxar għalli l-iktar informazzjoni antika li għandha l-parroċċa dwar il-vara tmur lura għas-snin 1729 sal-1759 u dan kien minn visti pastorali. Fil-vista pastorali tal-1736 insibu li l-istatwa kienet toħroġ purċissjonijiet iktar minn darba fis-sena. Għaliex tajt li kienet toħroġ fil-purċissjonijiet prinċipali li jsiru għad onur ta' Marija Santissima. Staqsejna l-Sur Zammit x'tipi ta' restawr sar fuq il-vara ta' Marija Bambina tan-Naxxar tul is-snin. L-1894 twaħlet ir-raġġiera. Sena wara saret ilha kuruna tad-deb. Iktar tard fil-bidu tas-seklu 20 reġa' kien hemm interventi oħra. Fil-1924 kien sar ilha ir-raġġiera l-ġdida tal-fidda. Fatt kurjuż li huwa partikolari għan-Naxxar huwa li r-raġġiera fiha l-bozzozz. L-istorja ta' dik tmur lura sal-1920 illi l-ewwel raġġiera tal-injam kienu twaħlula l-bozzozz. L-Arċipriet tan-Naxxar Dun David Gawċi qal li l-vara ta' Marija Bambina tfisser ħafna n-Naxxarin u għalhekk dan l-anniversarju ta' 300 sena u importanti ħafna. Dokumenti l għandna tal-istorja jindikaw illi diġà fil-bidu tas-seklu 15 kienu jeżistu bħala parroċċa. In-Naxxar kien jikkaverja l-erja tal-reġjun tat-Tramuntana kollha. Qed ngħidu minn Naxxar sa dik li hija l-Marfa u ċ-Ċerkewwa. Tant li l-parroċċi viċini tagħna ħarġu kollha il-parroċċa tan-Naxxar. Għandek il-Gargur, għandek il-Mosta, għandek San Pawl il-Baħra, għandek il-Mellieħa, dawn ħarġu kollha il-parroċċa tagħna. U kien ftit wara illi fis-1726 illi l-istatwa tal-Bambina ġiet fil-parroċċa tagħna. Għal din l-okkażjoni nhar il-ġimgħa l-parroċċa tan-Naxxar settella serata mużiko letterarja b'isem ta' Fi xbietek Marija. Matul din is-serata se jitnieda l-ktieb il-kolleġġata ta' Marija Bambina tan-Naxxar fi żmien il-festa u wara se jsir il-ftuħ uffiċjali ta' wirja organizzata mill-Laqda Kulturali Wirt Naxxari u mill-parroċċa tan-Naxxar. F'din il-wirja se jkun hemm diversi artefatti u dokumenti relatati mal-istorja tal-vara ta' Marija Bambina u mal-festa tan-Naxxar.